L-arloġġ m'għandux iddawar lura meta żmienek tkun għamiltu terġax lura. Hekk wissa l-mexxej Laburista Robert Abela wara li l-eks segretarju ġenerali Jason Micallef ħabbar uffiċjalment li se jikkontesta għal deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit b'Micallef qed ikun imbuttat mill-klikka ta' Joseph Muscat biex isaħħu l-influenza tagħhom fil-Labor. Iżda mal-Lavin Malta Robert Abela kien ċar ħafna fi kliemu u wera li hu kien iffastidjat b'din il-mossa li xejn ma niżlet tajjeb fil-kurituri ta' Kastilja. Ma aħna rridu dejjem nibqgħu nkunu dak il-moviment li jappella għal middle ground, li jappella l-faxxa ta' ħaddiema tagħna. Micallef jappella għal middle ground. Dak irridu jagħmluh il-ġudizzju jridu jagħmluh. Il-ġudizzju jridu jagħmluh id-delegati u jiena jkolli vot bħal m'għandhom id-delegati li nista' ngħidlek l-istess risposta d-domanda li saqsejtni aktar qabel. L-arloġġ ma jimxiex blura għaddejjem il-qudiem jimxi. Implikazzjoni li nista' ninterpreta illi ma tridx il-Jason Micallef bħala deputat mexxej. Din l-interpretazzjoni tiegħi jekk jien żbaljat li jien żbaljat. Il-domanda u r-risposta tiegħi, inti għamilt li domanda fil-kuntest ta' persuna, jien għamiltlek tajtek risposta li għalija tot b'mod ġenerali. Meta żmienek u l-kontribut tiegħek tkun tajtu. Ma min jidher tiġi lura? Dwar in-nomina ta' Jason Micallef il ju sejjaħ diċerija, Robert Abela wissa l-partit tiegħu għandu jinfetaħ u mhux jingħalaq kif ġara fil-passat, botta diretta lejn il-perjodu meta Micallef kien segretarju ġenerali. Il-Prim Ministru qal li fl-aħħar mill-aħħar huma d-delegati li jridu jiddeċiedu l-karigi ta' deputati mexxejja u insista li kull min jikkontesta għandu jappella għal middle ground. Il-ġudizzju jridu jagħmluh id-delegati u jien għandi vot daqs id-delegati qal il-Prim Ministru meta għażel li jsabbat il-bib f'wiċċ Jason Micallef. Intant huwa mistenni li f'dawn il-jiem tkompli tisħon sew din il-kampanja li se twassal għal vot importanti fit-13 ta' Settembru li ġej. Bin-nies ta' Muscat qed jgħidu li fis-sajf lil Robert Abela mhux se jħalluh bi kwietu.